Il-ħadd filgħodu l-kolleġjata ta' Marija Immakulata f'Bormla kienet armata bħal-jum ta' 8 ta' Deċembru. Dan hekk kif Bormla fakret il-200 anniversarju minn l-parroċċa f'din il-belt saret kolleġjata. Kien fi 17 ta' Lulju tal-1822 meta ħarġet id-digriet mill-Papa Piju VII biex il-parroċċa ta' Marija Immakulata ġiet mollija għad-dinjità ta' kolleġjata. Wara l-quddiesa pontifikali konċelebrata mill-Arċisqof ta' Malta l-ħadd filgħodu, il-Monsinjur Charles Scicluna poġġa warda tal-Filugranu bid-deb taħt il-kwadru titolari ta' Marija Immakulata. Din il-warda tpoġġiet mill-Bormliżi b'ringrazzjament u tifkira ta' dawn il-200 sena kolleġjata. Ix-xahar li għadda din il-warda tbirket ukoll mill-Papa Franġisku waqt l-Udjenza Ġenerali fil-Vatikan. Il-ħadd filgħodu l-kolleġjata ta' Bormla kienet armata bl-isbaħ armar u f'nofsa spikkat l-istatwa titolari ta' Marija Immakulata. F'dawn il-festi speċjali f'Bormla ssib filgħaxija l-istatwa devota tal-Kunċizzjoni nħarġet mat-toroq tal-Belt kospikwa b'mod proċessjonali. L-istennija issa l-Bormliżi hija l-jum ta' 8 ta' Deċembru, meta tkun iċċelebrata l-festa ta' Marija Immakulata u dejjem jekk it-temp jippermetti l-istatwa toħroġ għat-tieni darba mat-toroq tal-Belt Bormliża wara sentejn ta' pandemija.